L-Istitut Agostinjan twaqqaf fil-1982 fuq xewqa ta' ġeneral li xtaq jerġa' jagħti ħajja l-istudji fl-ordni. Aħna minn dejjem għalkemm maħniex ordni preċiżament iddedikata ħanejdu hekk għall-istudju għall-predikazzjoni bħad Dominikani, aħna waħed mill-xogħlijiet tagħna bħala karizma kien ilha mill-antik ħafna biżgħet insemmu Lutero li ktibt fuqu u oħrajn mustaċċuni fl-Universitajiet ta' Pariġi, ħafna mbagħad saru ġenerali tal-ordni. L-ordni tagħna wkoll dejjem ta' importanza l-istudji. L-istudji imma bħala karizma aħna għandna l-ħajja tal-istudju jew tal-ġabra u il-talb, ġifieri ħidma u ħajja ta' flimkien. Ġifieri l-iktar li tispikka l-ħajja tagħna bħala Agostinjan hija l-ħajja komuni nedula, l-ħajja ta' flimkien. Però mbagħad hemm ukoll l-aspett tal-istudji li l-Ordni Agostinjan qatt ma traskura Sant Agustin jibqa' figura dominanti, importantissima. Aħna nedu l-għallir imma anke għal-predikazzjoni bħala isqof, il-ħajja pastorali, il-ħajja tal-monastika li waqqaf xi monasteri, konventi, u beqgħet għaddejja tradizzjoni. Fl-1982 il-ġeneral xta' l-ordni jibda iwaqqaf dawn iċ-ċentri ta' studji. U aħna waqqafnieh il-mibki Patri Doming Porter li kien ħanejdu hekk l-ewwel wieħed li l-iktar ta' importanza għal dal-aspett tal-provinċja tal-ħajja tal-patrijiet u waqqafna l-Istitut Agostinjan. Jiena dħalt fil-1998 fix-xena meta il-mibki professur Patri Eduardo Fenek li kien il-preside qabli, li direttur ta' qabli, mbagħad dħalt jiena fl-1998, però xtaqt inti iktar slant, xtaqt inti iktar xejra ta' studju tas Santi Padri, inkluż Sant Agustin, ovvjament. Sant Agustin kellu jkun il-dak prinċipali ewlieni, il-mira ewlieni li nidivulgaw u nmexxu il-ħajja ta' Sant Agustin, it-talim, eċċetera. Però anki bdejt nwessa ftit is-Santi Padri, kellna l-filosofija ta' Sant Agustin, ma damitx ftit snin. Issa wasanna qisu jien li issa iktar minn 20 sena nieħosib l-istitut u qed niżviluppaw qed nagħmlu nifformulaw programmi nedulu għall-poplu, ġifieri kors, aħna nedulu kors sensiela ta' laqat li nedulu għall-poplu biex niftehmu li mhux università, aħna ma nippretendux li qed nagħmlu xi xogħol universitarju jew xi ħaġa għolja li dak li jkun taqtalu qalbax l-ewwel mistoqsija li jagħmluli ħafna drabi ma jekk niġi nifhem x'inhu jkun għaddej u dan u jiena dejjem nisħaq li minn il-lecturers huma kollha lecturers l-università, professuri, lecturers, kollegi tiegħi li konna sakemm kont nagħlem l-università, ġifieri u naf kemm huma kapaċi jinżlu għal-livell kemm tal-istudenti meta nagħlmu iktar u iktar ta' lajċi li qed jinteressaw ruħhom, qed jibdew jinteressaw ruħhom fis-Santi Padri u iktar fil-mixja ta' Sant Agustin. Allura nħajjarhom dejjem s'issa l-grazzja tal-Alla dejjem kellna rispons qawwi ta' numru ta' lajċi li aħna fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx eżamijiet, allura dik tagħmlilhom kuraġġ, hija lecture ta' sija u mbagħad neħdu xi ħaġa flimkien biex inkomplu nsaħħu l-idea ta' Sant Agustin ta' fraternità li mhux biss nitalmu, mhux biss issir il-lecture imma tiskanta kemm x'joħroġ f'dik il-kwarta nofsija li nagħmlu break, te jew kafe u xi ħaġa xniklu wkoll, kemm joħorġu sodisfatti, kemm joħorġu
speċi jedu li mnalla ġejna kważi, biżenna dak li kull sena kellna madwar 30 u mhux faċli għal korsijiet li l-om isiru 20 sena fil-għaxija, mhuwiex faċli li tiġbed 30 persuna. Din is-sena il-korsijiet tal-kors bażiku, kors tal-poplu nedulu, xtaqt niddedikaħ kollu għall-istqarrijiet ta' Sant'Ugustin. Dawn huma magħrufin, Sant'Ugustin tista' tgħid magħruf għall-istqarrijietu. Imma it-telet darba li se nagħmlu u d-darba se naħseb li tiskanta kemm diġà applikaw. Jibri se jkun l-iktar numru rekord li kellna fuq l-istqarrijiet kienu 55 parteċipant, minix nistenna daqshekk imma jidher li se jkun numru għoli għaliex. Għax l-istqarrijiet taqrom kemm taqrom u naf ħafna li jiġu jixtruh l-istqarrijiet, jadu li ma fimċejta, speċi ħafna talb u ħafna orrajt sa' kem jaqraw il-ħajja tijaw mod. Imma l-istqarrijiet mumiex il-ħajja tijaw u dem l-istqarrijiet huma shots, snapshots jadulhom li urit jiffoka fuq kitibhom fit-398 meta kien isqof diġà Sant'Ugustin. Min jgħid li kitibhom għax-xaħat id-Donatisti kienu għajruh għalu bravu x'isqof għandhom il-Kattoliċi, mara kellu tifel Diodat, jiġġerra kulħadd jafu, però kien hemm ukoll wieħed pagan grammatku li kien jgħalmu lil Sant'Ugustin għal jiena nafu lil Sant'Ugustin mhux se jbellaħħilna li sar qaddis huwa għarif għax għallimtu għal u dak napprezzaw fih l-erf. Imma Sant'Ugustin li tjuri fit-398 snapshots mill-ħajja tiegħu. Allura, per ġempju, jgħidu li ma x'għandax taqsam is-serqa tal-Lanġas li jirrakkonta fit-tielet ktieb tal-istqarrijiet. Tiskanta x'joħroġ mis-serqa tal-Lanġas, per eżempju, biex ma ntawwalx. Il-fatt li għamilha ma' ċorma tfal biex juri li l-ħbiberija hija periklu. Il-ħbiberija li ma jkolli skop ta' għaqda għal xi skop nobli hija ta' periklu. Allora dis-serqa tal-Lanġas għamilha ma' diċċor tfal bil-lejl għax Islam jistor. Allora il-fatt li saret fil-għaxija fit-tard kienu jiġġerrew barra u raw dis-siġra ħirġa minn ġo għalqa kien għadhom aħdar il-Lanġas għalaqqas biex nikluħ biex juri il-gravità tad-dnub illi kieku kielu tgħid ħadu xi ħaġa tajba. Imma għalaqqas biex niklu għal-ħnieżer kien tajjeb għal imma qtajnieh u tfajnieh il-ħnieżer. Ġifieri d-dnub jisu sar kapriċċjużament ma' ċorma tfal għax waħdu ma kienx forsi jagħmilha l-biċċa bil-lejl biex id-dlam jistor id-dnub. Jaqtaw dal-Lanġas għadu waħda raqqas fih ħajra ta' xejn u biex jitfawh il-ħnieżer. Issa diġà l-element tal-ħnieżer għandna il-parabola tal-Iben il-Ħali. Ġifieri meta Sant'Ugustin qed jirrakkonta fit-tielet ktieb dan l-episodju hemm teoloġija sħiħa warajh. Għalhekk għażel dak l-inċident u jagħżel inċidenti oħrajn illi ma jfissrunniex il-ħajja tiegħu imma juruna fażijiet tal-progress tiegħu spiritwali, tal-mixja tiegħu u fl-istess ħin jagħti tweġiba lil minajru għallu bravu Agustin ta' Ippona x'isqof fih il-minajru biex jurjom ma kellhom bżonn ixerduha jew ġibuha fil-gazzetti jew fuq ir-radio għalhom ħanedilkom jiena x'għamilt, ħanedilkom ħajti x'inhi. U jibqa' sejjer sa ktieb 9 fejn jagħti l-ħajja ta' ommu Monika, l-unika source li għanna materjal biex tagħmel il-ħajja tagħha jiena ktibta wkoll il-ħajja ta' Santa Monika mill-istqarrijiet u il-mewt tagħha u mbagħad hemm il-ktieb 10, il-famuż ktieb 10. Meta jaslu hemmhekk l-istorja tieqaf u jidħlu min jaqrah mingħajr ħanejtek daqsxejn iktar tarif. Jidħol fi kriżi għax il-ktieb 10 huwa fuq iż-żmien. Fuq iż-żmien. Iż-żmien għal Sant'Ugustin kien biċċa u ġeħta ras enormi. Meta beda żmien
x'inhu dal-fenomenu ta' żmien illi dak li għadni kemm qed telaq dak li se ngħid għadu ma ġiex u l-ħin tissa diġà split second telaq li qed ngħid imma ġej deħel ieħor. Din aħna il-flow of time, il-mixja l-iżvilupp ta' żmien ibelħek kieku toqgħod tirrealizza. Sant'Agustin kien ilu speċi it-teħfa stidju di ta' żmien x'inhu u fil-ktieb 10 li twal ktieb fl-istqarrijiet jagħti spjegazzjoni li għadha valida sal-lum filosofika ta' żmien. Għalhekk jiġifieri minn se jiġi għal dal-kors se nippruvaw naqraw l-istqarrijiet in-depth, jiġifieri naqraw mhux minn 10 sa 10, dik se jagħmilha Radio Marija. Se jaqraw l-istqarrijiet minn 10 sa 10 bil-mod il-mod, imma se jaqraw kollu fuq Radio Marija. Li aħna nieħdu siltiet twal minnu u nispjegawhom. Se jkun hemm diversi professuri u lecturers u nippruvaw nispjegaw. Il-ktib 11, 12 u 13 l-istess il-Ġenesi, imma x'għandu x'jaqsam l-ewwel kapitlu tal-Ġenesi, l-ewwel kapitlu nofs tal-ktib tal-Ġenesi tal-Iskrittura mal-istqarrijiet, pereżempju. Fil-fatt kien hemm żmien l-istqarrijiet meta kienu jippubblikawhom, kienu jippublikaw biss l-ewwel 9 kotba il-ħajja tiegħu. Iħallu barra l-10, 11, 12, 13. Mbagħad kien hemm inqabeż fuqha dis-sistema illi il-ktib tal-Ġenesi x'inhu. Il-ktib tal-Ġenesi huwa il-bidu tal-ħajja tal-bniedem. Għandek il-ħolqien, il-waqa u li Alla reġa' refa' l-bniedem. U l-ħajja ta' Sant'Agustin x'inhi? Il-ħajja tiegħu kif il-bidu, il-waqat tiegħu u li jerġa' jqum. Ġifieri u bil-ġenjalità tiegħu kollha, right, ġifieri il-pattern huwa dak, ngħidu hekk il-forma hija preċiżament din. Il-bniedem, il-ħolqien, il-waqa u l-fidwa jerġa' u l-ħajtu hija dik, il-ħajja ta' kull bniedem ta' ġifieri, imma u bil-ġenjalità tiegħu qabad dawn għax marbuta mal-istqarrijiet il-ħajja tiegħu jekk ta' fil-ewwel 9 kotba ta' ma naqgħat id-data l-uniku isem il-ftit ismijiet li jidhru huma Tommu, Monika u Missieru Patrizio, Pija, għax ma rridx jagħmel biografija Sant'Agustin, ma rridx jagħti ħajtu, Sant'Agustin irid jagħmel ħajtu l-bażi tal-ġrajja ta' kull bniedem li l-ħolqien, l-iżbalji tal-bniedem u r-riġenerazzjoni tal-bniedem. Allura naħseb ta' min li mhux se nitilfu xejn fis-sens da fl-aħħar mill-aħħar qed nitolbu €25 kull kors, il-kors kollu 14 il-laqa bil-te u l-kafe u kollox, jiġifieri fil-kumdità, mhux xi ħaġa tad-dinja l-oħra. U apposta nippruvaw nżommu il-subscription fee għaw il-miżata mill-iktar baxxa biex ma nqtaw qalb ħadd. Il-aħħar ħaġa li nixtieq ngħid huwa din jekk bad taqra l-istqarrijiet tlaqtu, għaliex tlaqtu għax mhux għax ma fimx ngħidu għall-aħħar ignoranti jew għax ma dakx, għax trid bħal kull qari. Trid taf l-awtur, trid taf iċ-ċirkustanzi li kiteb fihom, trid tara l-karattri li juża, trid tara dawn id-dettalji kollha u dawn intuhom aħna. Parti oħra tal-kors huwa il-Augustine Lecture. Dan huwa kors żewġ lectures akademiċi, ġibt wieħed minn Groningen mill-Ġermanja, se jagħti żewġ lectures propju fuq iż-żmien Sant'Agustin, Time in Augustine. Ġifieri jekk xi ħadd ma nistax nifhem kif ma jinteressahomx minnu mitħla ta' l-istqarrijiet il-ktieb 10 li jimmissja dawn iż-żewġ lectures. Dan huwa il-professur Martin Boven li għadu kemm iggradwa mill-Università u se jagħti żewġ lectures. Jiena nħeġġeġ il-min jixtieq
jinaqat magħna nibdew f'11 ta' Ottubru, l-ewwel lecture fit-18 f'11 ta' Ottubru ikonna qudiesa u naħdu xi ħaġa flimkien biex naraw nkunu nsiru nafu l-xulxin, jista' jiktibli biex nibatlu l-programm publikat, stampat fuq dan jew iċempilli mobile fuq dan numru 79294177. Nirrepeti 79294177. Email tiegħi huwa caruana.salvino@gmail.com. Nirrepeti caruana.salvino@gmail.com. Jew jiktib li jekk irid jibgħat il-formula mill-ewwel jikteb Patri Salvino Caruana, PO Box 61, Imsida Post Office, PO, MSD 1000. Nirrepeti Patri Salvino Caruana, PO Box 61, Imsida Post Office, MSD 1000.